Il-qtuħ tal-imġar minn bliet urħula oħra ifisser li dan ir-raħal żamm karatteristiċi li f'kuntesti oħra setgħu intilfu. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom ma' Jasmin Camilleri, riċerkatriċi żagħżugħa li stħarġet id-djaletti mġarri. Hemm diversi differenzi fid-djaletti mġarri fuq livell lessikali, però qatt m'hemmx studju li ffoka purament fuq dan id-djalett fl-aspett lessikali. Però minn kwestjonarju lessikali li kont għamilt ma' kelliema nattivi ta' dan id-djalett ta' età ta' 60 sena il fuq kont rajt xi tendenza li jippreferu kliem fuq ieħor. Pereżempju bħal ngħidu aħna l-kelma moxt minflok petne. Hemm diversi differenzi fuq livell fonetiku fid-djaletti mġarri, però biex nagħti xi eżempji, jekk pereżempju insemmi l-kelma knisja, din tiġi pronunzjata knisja fejn hemmhekk il-vokali i qed titwal mill-Malti Standard. Fil-każ tal-kelma ħabel, din tiġi pronunzjata ħebel fejn hemmhekk iż-żewġ vokali qegħdin isiru e. U bekk hemmhekk qegħdin naraw l-armonija vokalika li hija komuni ħafna f'dan id-djalett. Fil-każ tal-kelma kollox, hemmhekk din tiġi pronunzjata killix fejn hemmhekk iż-żewġ vokali o tal-Malti Standard qegħdin isiru i. Bażikament fil-studju tiegħi analizzajt dan id-djalett imġarri minn aspett fonetiku u fonoloġiku. L-ewwel nett stabbilixxejt is-sistema vokalika ta' dan id-djalett, imbagħad wara rajt liema kuntesti tokkorri fihom. Pereżempju, jekk f'kuntesti aċċentati jew mhumiex, jekk hux fil-bidu, fin-nofs jew ftar fil-kelma. Apparti hekk ukoll qabbilthom kemm mal-Malti Standard kif ukoll ma' djaletti oħra li kienu saru qabel l-istudju tiegħi, jiġifieri il-varjetà ta' Marsa Xlokk f'Malta kif ukoll xi varjetajiet Awċin oħra, jiġifieri dawk tan-Nadur, ta' Għajnsielem u ta' Sannat. Biex għamil dan naturalment kelli bżonn li nintervista diversi nies, kelliema nattivi ta' dan id-djalett, u fl-istudju tiegħi ħadu sehem 6 partiċipanti. 4 ġew mistiedna li jitkellmu f'intervista fejn jitkellmu fuq suġġetti varji biex ovvjament iħossuhom komdi kemm jista' jkun u jitkellmu taħdit li jkun naturali għalihom. Barra minn hekk iż-żewġ partiċipanti l-oħra ġew mitluba li jaqraw set ta' sentenzi li fihom pari minimi li ġifieri żewġ kelmiet li ivarjaw biss vokali waħda. Naturalment dawn il-partiċipanti ġew magħżula fuq set ta' rekwiżiti, l-ewwel nett iridu jkunu nisa u irġiel biex ovvjament jinżamm bilanċ bejn is-sessi. Apparti hekk iridu jkunu ta' età li tvarja bejn 40 u 55 sena. Ħadna din l-età għax ridna li tingħata stampa ta' kif dan id-djalett jgħid jitkellem b'mod preżenti. Apparti hekk iridu jkunu wkoll twildu għexu fl-imġar kif ukoll tal-inqas ġenitur wieħed rid ikun mill-imġar biex ovvjament ikompli jonqos it-taħlit lingwistiku. Bażikament fir-riċerka tiegħi ħareġ illi dan id-djalett tal-imġar fih 15-il vokali, 4 vokali aktar mill-Malti Standard, għandu sistema vokalika illi hija identika għal dik ta' Sannat u ta' Għajnsielem. Fih karatteristiċi li jixbu aktar lil dawk Awċin milli kontrast ma' dik il-varjetà ta' Marsa Xlokk. Iżda madankollu fih ovvjament diversi karatteristiċi li jagħmluh uniku. Pereżempju biex insemmi ftit eżempju il-vokali O. Il-vokali O għalkemm hija preżenti għandha l-istess distribuzzjoni kważi bħal dik tal-Malti Standard, kontrast ma' djaletti Awċin. Il-vokali U f'dan id-djalett hija mifruxa ħafna u għandha distribuzzjoni komuni ħafna. U tajjeb insemmi wkoll vokali Iw li din ma tinstabx fil-Malti Standard, iżda hija komuni fid-djaletti Awċin. Però għalkemm tinstab fid-djaletti mġarri din bdiet tonqos.
U għalhekk hemm dan id-djalett minkejja li jagħmel użu minn ħafna elementi konservattivi, jista' jkun li dawk l-elementi fonetiċi li ntirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra bdew jonqsu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.